F'nofs il-kampanja ta' prevenzjoni biex kulħadd jaħsel idejh ħalli jevita l-possibilità ta' tixrid ta' mard, il-lecturers, l-edukaturi u l-istudenti tal-MCAST fil-Mosta tul il-jum kienu mingħajr il-provvista tal-ilma. Is-sitwazzjoni kienet ikkonfermata minn ta' studenti li għamlu kuntatt ma' Net News fosthom anke b'filmat ta' vid miftuħ iżda niexef ox. Dan kollu wassal biex l-istaff edukattiv ħareġ bi strajk kif pajjiżna wkoll qed tiżdied il-biża li l-coronavirus jista' jinxteret jekk wieħed ma jipprevjenix. Huma qed isegwu direttivi maħruġa mill-Unjen tal-Għalliema l-MUT li daħlu fis-seħħ fid-9 ta' filgħodu u se jibqgħu għaddejjin sakemm is-sitwazzjoni tissolva. Meta ħabbret id-direttivi l-MUT qalet li s-sitwazzjoni hi inaċċettabbli għax ma jistax ikun li binja bħall-Istitut tal-MCAST għall-Arti Kreattiva fil-Mosta tkun mingħajr provvista bażika tal-ilma. Oriġinarjament, il-ġimgħa li għaddiet, din il-problema laqtet il-binjiet kollha tal-MCAST, tant li l-ħamis strajkjaw l-edukaturi kollha tal-MCAST wara li l-amministrazzjoni tal-kulleġġ ma kienx qed tieħu ħsieb li l-ġibjuni tal-binjiet jimtlew. Is-sitwazzjoni preżenti fil-Mosta ġibdet ukoll l-attenzjoni tal-Grupp Universitarji Jawċin, il-GUG, li qal li s-sitwazzjoni hi inaċċettabbli għall-istudenti kollha. Dan kif dawn għadhom qed jistennew li l-provvista tal-ilma tirritorna għan-normal mhux biss għal raġunijiet iġeniċi iżda wkoll biex il-lectures tagħhom ikunu jistgħu jerġgħu jibdew.